Wara li iktar kmini din is-sena l-Air Malta poġġiet l-ewwel żewġ ajruplani għall-kiri, issa tħabbar li ser isir l-istess bit-tielet ajruplan. It-tlet ajruplani huma tat-tip Airbus u d-deċiżjoni li jinkrew saret bħala parti minn miżuri biex il-kumpanija tal-ajru ma tfallix. Il-pjan għar-ristrutturar tal-konsulenti Ernst & Young jgħid li l-linja nazzjonali tal-ajru trid tneħħi tlieta minn 12 il-ajruplan li tuża bħalissa. L-ewwel żewġ Airbuses A320 inkrew lill-kumpanija ċilena Sky Airline u lil dik Messikana Interjet ABC rispettivament. Bħala parti minn dan ir-ristrutturar qed tissemma' wkoll il-ħtieġa li tingħata sensja lil 500 impjegat. Fil-ġurnali kien hemm min qal li l-Unjoni Ewropea mhux ser tħalli li l-Gvern joffri xogħol f'dipartiment ieħor lil ħaddiema li ser jitwaqfu mill-Air Malta. Biex il-punt ikun iċċarat, l-Ewroparlamentari Laburista Louis Grech talab għal parir uffiċjali mill-Kummissjoni Ewropea. Bil-Viċi President tal-Kummissjoni, Joaquin Almunia, jiktiblu lura u jgħid li bħala prinċipju li l-ħaddiema jingħataw impjieg alternattiv ma jmur kontra ebda liġi tal-Unjoni Ewropea. Almunja qal ukoll li bħalissa l-Kummissjoni qed tevalwa bir-reqqa il-pjan ta' ristrutturar li bagħtilha l-Gvern Malti f'Mejju li għadda. Tant li tiċċa talbet għal aktar informazzjoni minn Malta fuq partijiet speċifiċi tal-pjan.